Fl-ewwel sena ta' amministrazzjoni ġdida naqsu l-garanziji bankarji li jsiru minħabba d-dejn li jkollhom entitajiet pubbliċi. Dan wara li fl-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti dawn il-garanziji kienu żdiedu. Tarif dwar il-garanziji fuq djun u obbligi tal-Gvern għall-entitajiet tiegħu kienet ippubblikata l-ewwel darba mill-Eurostat fl-aħħar jiem. Fl-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti, il-garanziji li jagħmel il-Gvern frott ta' obbligi u djun ta' entitajiet pubbliċi laħqu is-16.5% tal-ġid nazzjonali. Dan meta sena biss qabel kienu 12.5%. Dan ifisser li f'sena waħda biss il-Gvern preċedenti ħareġ 322 miljun f'garanziji ġodda li tfisser ukoll żieda ta' 37%. Pajjiżna fil-fatt kellu t-tielet l-ogħla żieda fil-garanziji tal-Gvern wara pajjiżi bħal Ċipru u Spanja li qegħdin jaffaċċjaw kriżi ekonomika qawwija. B'kuntrast fl-ewwel sena ta' din l-amministrazzjoni, il-garanziji li qed jagħti l-Gvern naqsu għal 15.9% tal-ġid nazzjonali, tnaqqis ta' 0.6 punti perċentwali. Iż-żieda f'dawn il-garanziji kienet ikkontrollata fl-istess żmien li kien ikkontrollat id-dejn tal-pajjiż. Dan kien jirrifletti tmexxija aħjar ta' entitajiet bħal Malta li taħt l-amministrazzjoni preċedenti kienu tħallew jaqgħu fi stat finanzjarju ħażin ħafna. Tant li għal diversi aġenziji internazzjonali dawn l-entitajiet kienu saru riskju kbir għall-ekonomija nazzjonali.